Hija gidba li l-Arms mhux vera ħbew il-problema. Kieku ma kienx il-Partit Nazzjonalista ħadd ma kien isir jaf b'din is-sitwazzjoni. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn fid-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista wara li aktar persuni Maltin u Għawċin komplew juru lill-Partit Nazzjonalista kontijiet li fihom m'hemmx l-eco reduction. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jkompli jispjega kif l-Arms u l-Partit Laburista wieġbu bistqarrija mimlija gideb fejn fiha konfermaw li l-Partit Nazzjonalista għandu raġun. Għax mhux talli il-problema ma solvitx talli anka kontijiet ġodda ħarġu bla eco reduction. Mhux aċċettabbli illi il-Partit Laburista juża l-Arms biex jipprova joħroġ tqarrija permezz tal-Arms u kważi anke l-Arms stess tikdeb lill-konsumatur. Hija gidba illi mhux vera ħbew il-problema. Għaliex li kieku ma kienx il-Partit Nazzjonalista illi kixef din is-sitwazzjoni kieku sallum il-ġurnata stess la aħna u lanqas il-konsumatur Malti u Għawċi ma nafu b'din is-sitwazzjoni. Alex Borg għamel referenza għal numru ta' klijenti mill-quta li huma eluf u jekk il-konsumaturi ma jċempilx l-Arms tibqa' ma jingħatax din l-eco reduction. Kien hawnhekk fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsal fejn il-Ministru Dalli responsabbli minn dan kollu ma sabitx fondi biex tinforma l-pubbliku u lil dawk il-familji li għadhom bla eco reduction u kif dawn jistgħu jieħdu lura il-flus li jkunu ħallsu. Alex Borg senna li dawn in-nuqqasijiet huma kollha l-frott tal-bord li ħatret l-istess Dalli u li wassal biex nies kompetenti kellhom jirreżenjaw b'riżultat li dawn l-iżbalji jaffettwaw il-Maltin u l-Għawċin kollha. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jitlob biex din it-taħwida fl-Arms tiġi investigata mill-awtorità tal-konsumatur u anke mir-rews ir-regolatur tal-enerġija u tal-ilma biex naraw ġara, naraw kif nistgħu nsolvu l-problema u naraw illi sitwazzjonijiet bħal dawn ma jerġax jinqalgħu għaliex fl-aħħar mill-aħħar irridu naraw illi ikun hemm is-serħan il-moħħ f'moħħ il-konsumatur, f'moħħ il-Maltin u l-Għawċin kollha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll li din hija sitwazzjoni inkwetanti speċjalment meta għandek gvern qed jinjora għal kollox din il-problema. U qiegħed li gvern ġdid nazzjonalista jagħmel ċert li kull persuna ma titqiex bħala vot imma bħala individwu. Tkellimna fuqha walla ħares ma tkellimx il-Partit Nazzjonalista għaliex kieku dis-sitwazzjoni sal-lum ma nafux bija. U dis-sitwazzjoni għadha sseħħ sal-lum il-ġurnata għaliex għandna f'idejna anke korrispondenza min-naħa tal-Arms illi turi l-ammont ta' eluf ta' persuni u familji illi ġew malquta b'din is-sitwazzjoni. Marija Borg, għal Net News.